L-Organizzazzjoni Internazzjonali favuri trasparenza u kontra l-korruzzjoni Transparency International EU ikkritikat bl-aħrax in-nuqqas ta' progress li sar min-naħa tal-Parlament Ewropew immexxi minn Roberta Mezzola minn mindu 6 xhur ilu faqqa l-iskandlu tal-korruzzjoni tal-Qatar Gate. F'rapporti li ħarġet it-Transparency International EU qalet li fil-waqt li kien hemm progress limitat f'xi aspetti ma ttieħdux passi biex tiġi indirizzata l-kultura tal-impunità li tħallit tiżviluppa fil-Parlament Ewropew tul is-snin. It-titlu tar-rapport huwa 6 xhur wara l-Qatar Gate, ħafna paroli u ftit azzjoni. L-organizzazzjoni indipendenti wissiet li mitara l-ebda trasparenza jew sens ta' responsabilità u qalet li kull tentattiv serju biex jitjieb is-sens ta' responsabilità qed jiġi mblukkat mill-Buro li jmexxi l-Parlament bil-kunsens tal-gruppi politiċi u tad-deputati Ewropej. Il-Gazzetta Politico kwotat lid-direttur ta' Transparency International EU, Michiel van Hulten, li fakkar li f'Diċembru li għadda il-Parlament wiegħed riforma bleru u xniexel biex ma jħallix li jerġa' jseħħ xi Qatar Gate ieħor. Huwa qal li minflok ma rajna xejn li f'tkaxkir tas-saqajn u dewmien kif ukoll tentattivi biex b'dak li ġara jeħel ħaddieħor. Van Hulten qal ukoll li minkejja ħafna kliem dwar trasparenza li kim sejjaħ proċess ta' riforma fil-Parlament Ewropew qed iseħħ f'laqgħat sigriti wara bibien magħluqin. Id-direttur tat-Transparency International EU qal li s'issa ma ttieħdiġ deċiżjoni waħda biex jissaħħu r-regoli tal-etika u tal-integrità għad-deputati Ewropej preżenti. Qal li l-President Roberta Mezzola suppost qiegħda fuq quddiem nett biex tmexxi dan l-isforz biex issir riforma, imma ma tidher imkien.